Irridu noħolqu mudell ekonomiku li bih tavvanza s-soċjetà u mhux biss biex sempliċement ikollok tkabbir. Dan qalu Norman Aquilina, l-kap tal-eżekuttiv tal-Grupp Parsons, f'opinjoni miktuba minnu stess fil-ġurnal Times of Malta. B'Aquilina jistaqsi jekk il-pajjiż hux lest li ħares lejn il-bżonn ta' riforma ekonomika jew jekk hux se jsiru ħafna appelli fuq dan is-suġġett mingħajr azzjoni. Huwa insista li t-tkabbir tal-ekonomija għandu jkun abbinat ma' progress soċjali filwaqt li spjega li qed iżidu l-problemi f'pajjiżna fejn tidħol il-kwalità tal-ħajja, il-kostruzzjoni eċċessiva u l-għoli tal-ħajja fost l-oħrajn. Il-kap tal-Grupp Parsons sostna dan kollu wara dak li stqal il-Ministru tal-Ekonomija Clyde Caruana fejn qal li pajjiżna jeħtieġ bidla fil-mudell ekonomiku għaliex il-mudell implementat bħalissa jista' jwassal biex il-popolazzjoni Maltija tiżdied għal 800,000 sas-sena 2040 għalkemm il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Silvio Xkembri assolutament mhux jaqblu li hemm bżonn bidla, anzi qed jinsistu li l-mudell preżenti jaħdem u li hemm bżonn biss isir diversifikazzjoni. Norman Aquilina min-naħa tiegħu qal li għandna nħarsu lejn viżjoni ekonomika bi gvern li jkun orjentat aħjar biex jilħaq il-miri ekonomiċi tiegħu. Irrefera wkoll għal ħtieġa li l-liġijiet jiġu emendati fejn hemm bżonn u filwaqt li tkellem dwar il-bżonn li xorta ninvestu f'sistemi awtomatiċi u fit-teknoloġija avvanzata, il-kap eżekuttiv ta' Parsons stenna li l-ekonomija għandha tkun abbinata ma' dak li għandha bżonn is-soċjetà sabiex verament pajjiżna u anke n-negozji jibbenefikaw minn din il-bidla.